Insellmilkom. U mill-ġdid nilqakom għal programm ieħor mis-sensiela Etimoloġija, l-ewwel wieħed għax-xahar ta' Frar. Għal dawk li qed jingħaqdu magħna llum għall-ewwel darba matul dan il-programm qed nesploraw il-ġrajja wara il-kelma biex naraw minn fejn telqet it-tifsira tagħha sakemm waslet għandna llum. Xi drabi meta nifqu biss mat-tifsira li kelma jew espressjoni għandha llum il-ġurnata nkunu qed nitilfu ħafna mis-sens oriġinali tagħha. Bis-saħħa ta' dan il-vjaġġ li qed nagħmlu flimkien qed induqu aktar mir-rikkezza tal-lingwa tagħna. Għal darb'oħra llum se mmorru l-arkivju tal-katedral fejn se nitkellmu fuq espressjoni oħra li llum nużawha ta' spiss imma li fl-antik jekk tuża kienet waslek sa quddiem l-Inkwiżitur. Fit-tieni parti tal-programm se mmorru sal-Gżira Awċija. Tlaqna minnu fih biex nitkellmu dwar l-ewwel kelma. Fl-aħħar ġimgħat tiġa tlajna darbtejn fl-arkivju tal-Katedral tal-Imdina u ħarisna lejn manuskritti ta' żmien l-Inkwiżizzjoni. Quddiem l-Inkwiżitur ma kinux jidhru nies akkużati li huma sħaħar jew inkella li jkunu eretiċi biss. Deru nies sempliċiment għax kienu jidgħu jkunu qalu xi ħaġa li dak iż-żmien forsi aktar millum kienet iddarras lil dak li jismagħha. Tkellimna fuq il-plural ta' minawl, imniel li ma tfisser xejn ħlief xitan u kif kien hemm persuni li spiċċaw ikkundannati għax pereżempju qalu il-Madonna tal-Imniel. Il-ġimgħa l-oħra tkellimna fuq il-kelma ħaq, rajna kif din oriġinarjament kienet tfisser jinħaraq. Kif rajna ma kinux joffendu lil persuna partikolari imma lil qaddis li tkun imsemmija għalih. Sirna nafu li ħadd fisser jinħaraq għax peress li l-Inkwiżitur kien ikun Taljan, il-Kanċellier li kien iniżżel dak kollu li jingħad fix-xhieda kien jaqliblu kollox għat-Taljan biex jifhem xi ħadd der quddiem l-Inkwiżitur għax qal tkun maħruqa ruħ il-qaddis tiegħek u l-Kanċellier kiteb sija bruċata minflok tkun maħruqa. Rajna wkoll kif Gian Anton Vassallo f'waħda mill-poeżiji tiegħu kien għandu juża l-kelma jaħraq użata minflok il-forma moderna ħaq. Iżda l-lingwa tiżviluppa u l-Malti dejjem ipprova jrattab dak il-kliem li jdarras biex ma jibqax jinstema' daqshekk gravi. Jaħraq waslet għandna ħaq. Illum ukoll ma' Dr. Olvin Vella se nitkellmu dwar dan u se nibqgħu marbuta wkoll ma' dak li ddiskutejna bħallum ġimgħa. Min jaf kemm il-darba xi ħadd jagħtik xaqata u kif jgħid il-Malti iħassrek u tgħidlu il-qattu sommok x'qata tajtni. Imma minn fejn ġejja din ta' qattu sommok jew qattu sfrixek? L-annimal m'għandux jaqsam xejn. Kif ġara fil-każ ta' ħaq u fil-każ ta' imniel, ma' żmien il-Malti rattab dawwa biex ma tibqax tinstema' daqshekk kera. Fil-fatt, jekk wieħed ipoġġi bil-qiegħda u jistudja l-etimoloġija ta' din l-espressjoni, jasal sal-kelma qaddis. Mela qattus qed tintuża minflok il-kelma qaddis għax kif qedna qabel fl-imoddi ma kinux joffendu lilek direttament imma lil qaddis li għalih inti msemmi. Fil-manuskritti tal-Inkwiżizzjoni mhux se ssib il-kelma qattus, se ssib l-offiża jew id-dawwa kif kienet tintuża dak iż-żmien. Imma bħal fil-każ ta' ħaq, jekk tibqa' ssegwi l-kelma tul is-snin, tinduna kif il-qattus daħal biex jieħu post il-qaddis u hekk id-dawwa ma tibqax gravi daqskemm kienet. Iżda se nerġa' nħalli f'idejn Dr. Olvin Vella, espert f'dan il-qasam li reġa' qed jistennina fl-arkivju tal-Katedral. Hawn tajjeb nirringrazzjaw lit-tim kollu tal-Arkivju tal-Katedral li kienu disponibbli u anke ħarġulna dawn il-manuskritti storiċi li stajna nikkonsultaw. Tlaqna l-Imdina. Qattus rasek, qattus ommok, marbuta mal-kelma qaddis, imma biex toħroġ il-valur tagħha, il-kuntest kien id-da. Qattus ommok, il-qaddis tommok, toffendi lil-qaddis tommok. Ħafna drabi il-silta sieħa kienet tkun jaħraq ruħ il-qaddis tommok. Nafu li għadawa u qaddis tispiċċa qattus. Inti tipprova dejjem trattab il-kelma. Sewa? U fil-fatt għandna dawa minn tal-1700 jaħraq ruħ il-qaddis tommok li hija Santa Marija.
Mela l-mara kien jisimha Marija, Mary, Maraja kieku llum. Inti qatt ma toffendi lill-persuna, inti toffendi lill-qaddis li hija msemmija għalih. In-nies jafu li hija xi ħaġa kattiva, kundannabbli u biżmien Attus ħadet post il-qaddis. Mela meta ngħidu Attus Friexek, m'hemm l-ebda idea ta' da fiha imma storikament marbuta ma' xi ħaġa li kont tidher quddiem l-inkwiżitur minħabba fiha. Mill-Imdina issa se nkunu qed naqsmu il-fliegu hekk kif se mmorru sal-Gżira Awċija. Mistaxilu tkellimna fuq żona fil-Belt Valletta, id-Diju Balli u ħarisna lejn l-etimoloġija wara il-laqam moti lil din iż-żona residenzjali fil-Belt Valletta. Anke illum se nkunu qed nagħmlu xi ħaġa simili, iżda din id-darba minflok żona residenzjali se nkunu qed inħarsu lejn waħda mill-isbaħ bajjiet, anke jekk mhux kbira fid-daqs, li wieħed isib fil-Gżira Awċija. Indinajtu għalli ma nirreferi? Imġar ix-Xini. Tul dan il-programm rajna diversi drabi kif l-etimoloġija ta' kelma jew inkella idioma partikolari fetħet ukoll tieqa mhux biss fuq l-istorja tal-lingwa imma anke fuq l-istorja tal-pajjiż u l-ħajja li missirietna kienu jgħixu. L-istess jgħod tal-ismijiet tal-lokalitajiet, iż-żoni, il-widien u saħansitra l-bajjiet tagħna. L-isem ħafna drabi mhuwiex biss interessanti għal dawk li għandhom għall-qalbhom il-lingwa imma anke għal dawk li għandhom għall-qalbhom l-istorja tal-Gżejjer tagħna. Imġar ix-Xini mhux nieqes minn dan. Nittama li kull min qed jaqra dan il-programm xi darba jew oħra kellu l-okkażjoni li jżur din il-bajja li tista' tiddeskrivija bħala ġewra moħbija bejn il-lokalitajiet tax-Xewkija, Għajnsielem u fuq kollox is-Sannat. Iħarisa wieħed għadu jsib ukoll torri mibni mill-kavallieri fl-1661. Hija bajja żgħira mimlija ċak iżda dan huwa l-faxxinu tagħha, anke l-fatt li fuq naħa u oħra tagħha il-blat kważi jipproteġiha. Il-bajja hija famuża ħafna mhux biss mal-għawwiema imma anke mal-għaddasa, b'mod partikolari minħabba l-għerien u anke l-bastiment xlendi li kien jaqsam il-fliegu u li kien ġie marra apposta ftit il-barra mill-bajja. Ta' min isemmi wkoll li din il-bajja kienet intużat għal ġbit tal-film By the Sea li l-protagonisti tagħha ma' huma ħadd Angelina Jolie u Brad Pitt. Iżda llum qegħdin hawn biex nitkellmu dwar l-isem u marbuta magħha l-istorja tal-bajja. Fil-fatt imġar ix-Xini apparentament kienet tintuża biex il-kavallieri ta' San Ġwan ikennu x-xwieni tagħhom, iżda spiċċat assedjata wkoll mit-torok meta ħabtu għal Għawdex fl-1551. Fil-fatt minn hawn it-torok kienu ġarrew prattikament il-popolazzjoni kollha Awċija. Għalhekk hawn il-kelma imġar mhix qed tirreferi biss għal Port Kenny. Iżda se nieqaf ngħidilkom jien u se nħalli lill-istoriku Mario Colleiro biex jispjega aktar. Imġar ix-Xini hija bajja viċin ir-raħal tax-Xewkija u ta' Sannat Għawdex fejn hemmhekk hija daħla kennija ħafna, però għandha storja marbuta magħha naqra waħda kera għall-Awċin speċjalment. Fl-1551 il-kursar Dragut kien attakka l-Għawdex, assedja il-Kastell ta' Għawdex u rnexxielu jirbħu l-Kastell ta' Għawdex u ġar prattikament l-popolazzjoni Awċija kollha fil-jasar dawk li baqgħu ħajjin. U l-iċfna ta' Dragut kienu daħlu f'din id-daħla biex minn hemmhekk ħadu n-nies. Bekk imġar ix-Xini. Issa aħna l-kelma mġar anke Għawdex il-port jgħidulu l-port tal-imġar. Għax il-kelma mġar norbtu anke mad-daħliet kennija mal-portijiet. Però din il-post li mġar ix-Xini kienet il-post minn fejn ġarru n-nies biex jittieħdu għal-jasar.
Min imġar ix-xini niġu fit-tmiem l-20 episodju tal-programm Etimoloġija. Kemm jista' jkun qed nippruvaw nżewqu dan il-programm b'informazzjoni differenti. Kif qed taraw minn kelma sempliċi li nużaw fil-ħajja ta' kuljum, espressjoni li tgħinna nfissru aħjar dak li nkunu ilna ngħidu jew saħansitra illum isem ta' bajja qed ninnutaw kemm il-lingwa tagħna hija rikka. Dan huwa kliem, espressjonijiet u ismijiet li ħolqu waslu għandna missirijietna u iżda huwa sta għalina li nkomplu nożru niżviluppaw din il-lingwa biex nagħtuha lil ġenerazzjonijiet futuri. Nittama li l-informazzjoni li wassalnilkom illum sibtuha interessanti. Jien nerġa' nkun magħkom bi programm ieħor bħallum ġimgħa. Saħħit.